L-Isla rebħet ir-regatta ta' jum il-ħelsien. Ir-rebħa ġiet aċċertata matekament wara it-tmien tellieqa u r-raba' waħda ta' kategorija Open qabel l-aħħar tellieqa ta' din il-kategorija. L-Isla kisbet 74 punt, warajha fit-tieni post ġiet Bormla b'40 punt u fit-tielet post ġiet il-Marsa bi 28 punt. Dan filwaqt li l-Birgu ġab 20 punt u l-Karkara ġabet 4 punti. Kellimna mas-segretarju tar-regatta tal-Isla Omar Vella. Bla dubju kol rebħa fija sinifikat. Kol rebħa ma tkunx possibbli mingħajr xhur kbar ta' sagrifiċċju u ħidma kontinwa bla waqfien. Meta il-ħidma tissarraf f'riżultat sodisfaċenti, dak ikun l-ikbar sodisfazzjon tal-ħidma kollha tkun wettaqt. Id-distret ta' Bormla rebaħ kategorija B, total ta' 50 punt. Fit-tieni post f'kategorija B ġew il-Karkara bi 48 punt u fit-tielet post ġew l-Isla bi 42 punt. Il-Birgu u Birzebbuġa ġabu 16 punt rispettivament. Intant it-tellieqa tan-nisa intrebħet mill-Birgu.